Alfons Maria Gallia, filantropu, senatur, awtur. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa lejn ħajtu u xogħlijietu. Alfons Maria Gallia, magħruf aħjar bħala is-Sur Fons, twilet il-Belt fit-23 ta' April 1861. Iben Pietru Pawl u Mary Carmen. Kien ir-raba' fost 6 ulied. Missieru kellu negozju ta' drappijiet. Ħal ewwel tagħlim tiegħu fid-dar mill-kittib magħruf Annibale Preka, li kien skrivan ma' missieru. Ta' 8 snin u ndbagħad jistudja għand il-Ġiżwiti f'Għawdex. Imbagħad ta' 16-il sena u mar jistudja fil-Kulleġġ tal-Frer f'Marsilja. Gallia miet fl-1941 fil-Kunvent tal-Bon Pastur f'Ħalbalzan, fejn kien qiegħed jgħix bħala refuġjat tal-gwerra. Ta' 19-il sena, Gallia wiret in-negozju mingħand missieru. Alfons Maria Gallia kien ġej minn familja tat-tajjeb. Jiġifieri Alfons Maria Gallia, il-ġenituri tiegħu partikolarment minn naħa ta' missieru kienu stabiliti, benestanti kienu jissejħu. Jiġifieri as-saġġ Alfons Maria Gallia kien jaħdem, kien direttur ta' entitajiet u dal-affarijiet kollha. Imma qatt ma fis-sens qatt ma kellu professjoni vera u proprja. Il-familja kellha proprjetajiet kbar, kellha ħafna artijiet, u allura kien stabilit sewwa. Li għamel illi ta' età pjuttost żgħira, Alfons Maria Gallia irtira minn daw il-kariki li kellhom x'jaqsmu man-negozju tal-familja u ddeċida illi jiddedika ruħu kważi għall-filantropija b'mod totali. Jiġifieri kemm l-aspett filantropiku, kemm l-aspett ta' pubblikazzjoni wkoll. 3 snin wara li żewweġ, Gallia għala in-negozju u beda jqassam ġidu lill-istituti tal-karità. Gallia waħda mill-ikbar oqsma li ħadem fiha hija l-istituti tal-karità. Jiġifieri Gallia waqqaf numru ta' istituti li baqa' jgħinhom jiġifieri sakemm baqa' ħaj u tom il-finanzi, jiġifieri biex nagħtu eżempju, għandek il-Bon Pastur Ħalbalzan. Jiġifieri dak huwa xogħol Alfons Maria Gallia, nies ta' ċertu età llum ħafna minnhom m'għadhomx magħna imma jiena pereżempju niftakar illi kienu l-tima jgħixu f'dawn l-istituti saħansitra u nnifsu kien imur, jiġifieri dan mhux xi bniedem li iva ħanat il-flus u daqshekk. Jiġifieri hu personalment kien imur, iżur dawn l-istituti, jieħu l-ħelu lit-tfal, jiġifieri kien bniedem illi mhux biss għandu l-flus u qed isostni istitut, imma qalbu kienet hemmhekk. Forsi l-ikbar opra f'dal-kontest li jagħmel Alfons Maria Gallia huwa l-Istitut tas-Salesjani ta' Sliema. Jiġifieri inti għandek binja impressjonanti ħafna u bit-teatru u bil-kappella, ġifieri għandek kumpless sħiħ. Fatt mhux daqshekk magħruf huwa li s-Sur Fons kien xut fl-inkjesta tas-7 Ġunju fl-1919. Wara s-7 Ġunju u meta ngħidu 7 Ġunju għandek fuq jumejn, għandek is-7 u għandek it-8 ta' Ġunju li kellek il-disturbances. Nies ta' ċerta prominenza ma ninsewx qed nitkellmu fl-1919 fejn il-klassi soċjali għadha tilab parti. U allura numru mhux ħażin ta' nies illi ġew imtella biex jiġdu kienu nies magħrufa bħala rispettabbli, nies illi min-naħa huma Maltin. Allura ħadd ma jista' jgħid isma' l-Gvern Ingliż qiegħed iwarrab lill-Maltin u qiegħed biss iressaq bħala xut lill-Ingliżi. Allura huma Maltin. Fl-istess ħin huma nies Maltin ta' ċertu rispettabbiltà. Allura x-xhieda li ta' huma u Gallia bħal ħafna oħrajn ta' xhieda tal-esperjenzi tiegħu illi dan għexu naturalment għex is-7 Ġunju dak li ra dak li sema fl-episodju tas-7 Ġunju. Gallia kien ukoll involut fil-politika u saħansitra leħaq senatur flimkien ma' persuna oħra importanti fl-istorja ta' Malta. L-element ta' filantropija, l-element Gallia kellu idej ħafna fuq il-polz tal-batut, tal-baxx, jiġifieri għandek bniedem illi huwa sinjur, għandek bniedem illi dan mhux beda mill-faqar u stana, da twilet fir-rikkezza, da twilet fil-benessere. Gallia m'hemmx dubju. Imma xorta dejjem kellu kuxjenza qawwija ħafna
fejn jidħol il-fqir, fejn jidħol il-batut. U dan jispjega l-fatt il-għaliex Galja spiċċa wieħed mill-membri bikrin, wieħed mill-membri tal-bidu tal-Partit tal-Ħaddiema. Jiġifieri dan bil-bidunet għandek il-Galja li huwa appuntu membru tal-Partit tal-Ħaddiema. L-idea li fl-aħħar f'dal pajjiż ikollok partit speċifikament mhux partit ibbażat favur l-Ingliżi u favur Italjani kif kellna sa dak il-punt, imma partit l-attenzjoni tiegħu tiffuka il-Galja ma marx mal-pro-Taljani, Galja ma marx mal-pro-Ingliżi, kienet tkun probabbilment ħafna ħfef għalih li jagħmel hekk, imma Galja ddeċieda li imur fejn hu ħass li jista' jgħin l-iktar, jista' jagħti kontribut l-iktar lill-klassi tal-ħaddiema. Galja beda jikteb fl-età ta' 35 sena. Huwa beda jitraduċi xi stejjer ostra mit-Taljan. Galja kien kapaċi ħafna fit-Taljan, jiġifieri Galja kellu l-edukazzjoni tiegħu naturalment bħal Maltin kollha tal-klassi, tal-klass soċjali tiegħu fit-Taljan. Jiġifieri Galja kien kompetenti ħafna fil-letteratura Taljana, kien familjari mal-awturi ta' żmienu, mal-awturi Taljani l-iktar stabiliti. U allura li kienet iktar faċli, ċertament, pereżempju, iktar faċli illi jiffamiljarizza ruħu ma' letteratura Taljana milli ma' letteratura Ingliża. U għalkemm Galja ittraduċa anki mill-Ingliż imma fil-maġġoranza l-kbira tax-xogħlijiet tiegħu fejn għandek traduzzjonijiet ittraduċa mit-Taljan. U kien jażel b'ċertu sens, kien jażel b'ċertu għal ħafna drabi, kien jażel kitbiet li fihom sens ta' morali, li fihom sens ta' etika, li fihom talima. Jiġifieri hu dejjem l-idea tiegħu kienet illi iressaq il-qudiem lil-Sim Malti. Jiġifieri l-Sim Malti jirrendih il-sien illi inti tista' tikteb bih, illi inti tista' tippubblika l-kodba bih, li inti tista' tgħallem bih. Fl-istess ħin qed jagħmel traduzzjonijiet, qed jipproduċi letteratura bil-Malti ta' valur. U għalih il-valur kien valuri kristjani, valuri morali, valuri ta' għaqal, valuri ta' solidarjetà. Bħal diversi awturi fi żmienu, iċ-ċensura ġriet ukoll wara Galja. Nisimgħu għaliex. Fost il-ħafna traduzzjonijiet li għamel Galja, insibu waħda mill-Ingliż bit-titlu Evolution and Dogma. Dana kien ktib miktub minn Ġiżwita, ċertu Żamm, illi dana qed ngħixu fi żmien, qed nitkellmu fi żmien dana qed nitkellmu lejn l-aħħar tas-seklu 17. U Galja ħass li isma' dan huwa ktieb illi qed iżewweġ it-teorija tal-evoluzzjoni mad-domma Kristjana, mat-tagħlim Kristjan. Dina kienet kwestjoni kbira, ġifieri dana meta Darwin ħareġ bit-teorija tal-evoluzzjoni, dana qeleb kollox ta' taħt fuq, ġifieri għandek teorija ġdida, eċċetera. Sewwa, li għamel Galja ittraduċa dan il-ktieb mill-Ingliż għat-Taljan, huwa ktieb sostanzjali ta' ftit miet ta' paġni mhux ħażin. Meta għamel da x-xogħol, il-ktieb ma kienx pubblikat Malta, il-ktieb kien pubblikat l-Italja, kopju waslu Malta naturalment, xi ħadd irrapporta lil Galja l-Sant Uffizzju Ruma. Sant Uffizzju li kien l-Inkwiżizzjoni li kienet għadha teżisti fis-sens ta' kontroll ta' ċensura, eċċetera. Jiġifieri Ruma rċevew kopja tat traduzzjoni ta' Galja, kif kienu jagħmlu dejjem, kif kien xogħolhom li jagħmlu, raw il-ktieb, għandek kummissjoni, raw il-ktieb, ħajaraw dan il-ktieb għandux ikun kundannat, m'għandix tinġibet l-attenzjoni anke tat-traduttur f'dak ta' Galja, eċċetera. Il-rapport li ħareġ kien li isma' kull ma għamel Galja effettivament huwa illi ittraduċa ktieb illi kien diġà pubblikat addirittura minn Ġiżwita, dan kien pubblikat, jiġifieri mhux mixi eretiku, u speċi għaddiet hekk, imma huwa inċident kurjuż li turi li jiġifieri Galja ma kienx biss, Galja kien jieħu riskju wkoll, u f'dal każ ċertament kien ħa riskju. Inħarsu issa lejn ix-xogħol li Galja huwa l-aktar magħruf għalih. Dawn huma l-kodba tal-mogħdija ta' żmien. Dawn il-kodba, is-sensiela ta' kodba bdiet fl-1899 u baqgħet sejra sal-1915 u jkopri 150 ktieb. L-idea tas-Sur Fons kienet li jagħti ċans il-ħaddiem Malti u lill-uliedu
li kollhom qari bil-lingwa li kienu jafu, il-Malti. Issa l-idea ħada aktarx mill-lettura kattolika li kienu joħorġu s-Salesjani ta' Turin dak iż-żmien. Imma huwa xtaq jagħti qari tajjeb, imma qari tajjeb ma kienx jifhem kodba tal-Knisja u kodba tal-Qaddisin jew ta' talb, imma kodba li fihom ikun hemm xi tagħlim jitalmu xi ħaġa imma mbagħad fl-istess ħin jkollhom fiex jgħaddu żmien. Dawn il-kodba kienu popolari ħafna u Gallia dam jippubblikhom sal-1915. Dawn il-kodba hemm insejħilhom enċiklopedija għaliex għax ikopru romanzi, drammi, poeżiji, mbagħad tagħlim tal-ġeografija, storja naturali, tagħlim fuq is-saħħa, dokumentazzjoni ta' ġrajiet ta' dak iż-żmien bħal pereżempju it-terremot ta' Messina. U mbagħad l-iktar ktieb li però laqatni li ħareġ fl-1912 kien il-numru 117 lat bil-10 fluzin u l-kejl. Dan interessanti għax dak iż-żmien kemm iħsieb li kun hemm is-sistema deċimali f'Malta, fluzin, il-kejl u l-flus. U dan ħass li għallem il-poplu din is-sistema li interessanti f'dan il-ktieb billi kien jobsor ma kinux ta' skola n-nies għallimhom jgħoddu, jnaqsu, jimmultiplikaw, jiddividu. Allura ktieb interessanti ħafna. Diversi awturi taw il-kontribut tagħhom f'din is-sensiela, fosthom il-kappillan ta' Ħalbalzan Dun Amabile Sisner. Awturi kien hemm ħafna, però prinċipalment kien hemm Patri Manuel Magri li kien baqa' magħruf għall-ħrejf mis-sirijietna li ġabar minn fost il-poplu, Dun Joseph Farrugia li ħareġ diversi kotba titli ta' proverbi bħal Ejn ruħek biex Alla jgħinek, Tini xorti jotfan il-baħar li kien traduzzjoni ta' Around the World in 80 Days ta' Jules Verne. Kien hemm Dunxant Cortés magħruf għal Praspar li għandhom valur folkloristiku, Giuseppe Muscat ta' Zoppardi li għalkemm ma tanix ħafna però kien tana xi romanzi. U anke l-ewwel poeżi li ħareġ Duncan Bsajla huma f'din is-sensiela, eżattament fin-numru 140 l-ewwel wart jew l-ġemma tal-poeżiet li ktib bil-Malti. U anke kien hemm Dun Amabile Sisner li kiteb iktar kotba fuq il-martri u persekuzzjonijiet bħal Genoveffa mit-tix għall-martirju. M'hemmx dubju li dan kien proġett kbir li jinvolvi mhux biss il-kitba imma wkoll l-illustrazzjonijiet kif ukoll id-distribuzzjoni. Alfons Maria Gallia li anke rrid ngħid li kiteb ħafna mill-kitbiet. Hemm fl-numru wieħed dik xorti għamel pjan sħiħ. Fatt il-kotba kellhom joħorġu kull xarej, mbagħad iktar tarbid joħorġhom kull xahar. Ħafna mill-kotba imżejnin bl-istampi, xi drabi anke bil-kulur. U anke l-kopertina l-ewwel 50 kien hemm kopertina isa simbolu ta' Malta. Però mbagħad bejn il-50 u 74 ħareġ kopertina bil-kulur li dina pittira Paolo Bellanti u stampa f'Ruma. Stampa minnhom madwar 40,000 li interessanti, hija kopertina sabiħa ħafna fejn turi marret taqra minn daw il-kotba u anki nies għaddejjin medin fix-xogħol tagħhom, anki għandha aspett folkloristiku bħal ħabaq, il-xitla tal-ħabaq u anki il-bitzilla. Il-lingwa Maltija li kien ħaddem Gallia kienet differenti minn dik tal-lum. Il-kwistjoni tal-lingwa bdiet primarjament wara li ħareġ ir-rapport ta' Keenan fejn irrikmanda li l-Ingliż għandu jingħata importanza. U hawnhekk min kien favur Italjan ħada bi kbira. U la kien hemm nies bħal Fortunato Mizzi li kien isejjaħ l-Italja bħala r-razza tagħna, la nostra stirpe, u Taljan il-lingwa tagħna, la nostra lingwa. Però kien hemm bħal xi Zizmondo Savona kien favur l-Ingliż. Eventwalment dew jirtikaw il-partiti politiċi, il-Malti jisfem fin-nofs, imma fl-aħħar minn dil ħaġa kollha rebaħ il-Malti għassar l-sin uffiċjali ta' Malta fl-1934. Issa Alfons Maria Gallia
xtaq li ma jidħolx fl-ebda polemika. Allura ma kellux l-idea li jgħallem il-Malti, imma li l-Malti jkun mezz ta' talim. Anke rigward l-ortografija għat attent il-kittiba ħallihom fil-libertà, l-importanti li jiftiem. Allora l-Malti tagħhom huwa Malti sempliċi li jiftiem il-popolin, il-kittiba kellhom stili differenti. Per eżempju, dun Giuseppe Farrugia u dun Xant Cortis kellhom iktar stil kollokjali li jitħattu n-nies. Alfons Maria Gallia kien ifittex iktar joll il-livell. Tantu hekk anki għamel adattamenti ta' romanzi kbar, klassiċi bħali Promessi Sposi, se jaħlu la Rajjes, Lemija Priġġjoni li se jaħlu mill-ħabs għal-ħabs. U kien jambjenton kważi fuq Malta. Alla dak li jkun kien laqas iħoss li kienet traduzzjoni. Se naqraw silta mill-kodba tal-Modija ta' Żmien. Fuq is-swar tal-Isla, in-numru 120 tal-kodba tal-Modija ta' Żmien. Fuq is-swar tal-Isla, li qalilhom lil tad-Domus tal-Isla is-Sur Fons Gallia, nhar ta' ħamis is-7 ta' Lulju 1912. Dun Giuseppe Darmanin li 3 snin ilu waqqaf din id-Domus għaż-żgħażagħ tal-Isla, xtaqni niġi ngħidilkom xi 4 kelmiet. U daqskemm narah iħabbrek għal ġid tagħkom, xejn ma qatt inġibilu bi kbira jew ngħidlu li ma ninqalax. U għedlu mill-ewwel li nagħmel li nista' u naqtalu xewqtu. Ħsiebu jekk sejjer il-lejla ndejjaqkom? Immorru lura għat-traduzzjonijiet. Gallia traduċa diversi kodba tal-Bibbja mill-Latin għal-Malti. Minħabba speċjalment il-kwistjoni tal-lingwa, the language question li ġebdet mill-1880 sal-1939, edin f'mument fl-istorja tal-lingwa Maltija tal-insin Malti partikolari ħafna. Ġifieri il-Malti kien għadu laqqas fl-istess ortografija tiegħu ma ġie normalizzat u stabbilit, ma kienx hemm lanqas dak il-baggage letterarju illi nistaw inserħu fuq u biex namlu traduzzjonijiet iktar għal poplu tagħna, kien hemm il-kwistjoni anka tal-sintassi illi kienet ixxaqleb iżjed lejn dak is-sintassi semitika. Fil-fatt kemm Alfons Maria Gallia u kemm dawk li jenoh Don Pietro Paul Grima u Don Pietro Paul Sajdon imxew iktar Grima, imxew iktar ma' traduzzjonijiet li diġà saru mill-Latin imma wkoll b'noti mit-Taljan fenna fin ta' Franz Sorel per eżempju, jew inkella Augustin Crampon, jew Giuseppe Ricciotti, jew inkella Alberto Vaccari u l-bqija. Sajdon għata ftit għalih f'din it-traduzzjoni bejn dawn it-tlieta li Sajdon beda mill-ewwel jieħu kien għadu prattikament ġej minn Ruma speċjalizza fil-lingwi semitiċi u fl-iskrittura. Allura seta' jagħmel it-traduzzjoni tiegħu u l-ewwel 5 kodba tal-Bibbja dak li nsejħulu l-Pentateuku mill-oriġinal ludi mill-ewwel u baqa' sejjerek. Għaliex rid juri illi l-Malti tista' tużaha għal xogħol xjentifiku bħalma huwa traduzzjoni mill-lingwi oriġinali semitiċi għal Malti stess. Imma mbagħad b'din l-inizjattiva li ħadu dawn it-tlieta, rridu ngħidu li Grima kien diġà beda jagħmel Alfons Maria Gallia kien diġà beda jagħmel traduzzjonijiet oħra għal popolin kemm jista' jkun. Fil-fatt kellu pinna tajba, kellu kelma mexxejja, però fejn daħlet it-traduzzjoni kienet xi ftit imtaqla żamm wis mal-oriġinal li huwa għandu sintassi, għandu forma differenti mill-Malti. Mhux dejjem kien ċar f'din it-traduzzjoni għar-raġuni li ovvjament laħa mill-Latin tal-Vulgata kienet traduzzjoni ta' traduzzjoni oħra, fil-waqt li Pietro Paul Grima ma għadx biżżejjed attent għall-eleganza letterarja u lanqas għall-akkuratezza, għall-preċiżjoni xjentifika tal-lingwi oriġinali. Donnom għadu xi ftit iżżejjed u allura ġiet traduzzjoni ftit imtaqla u kultant imċajpra wkoll. Dan ma kienx proġett żgħir. X'valur kellhom u għad għandhom dawn it-traduzzjonijiet?
L-ewwel nett rridu ngħidu li kemm Alfons Maria Gallia, kemm Pietru Paul Grima u Pietru Paul Sajdon rridu jagħtu il-Bibbja lil popolin li ma kienx jaf jaqra ħafna. Imma mbagħad anke qed nitkellmu fuq il-Bibbja illi l-Knisja kien għadha ftit ida ibsa milli tat il-Bibbja lil popolin, lil min mhuwiex imħejji, mhux saċerdot pereżempju, war-raġuni minħabba li il-popolin għax m'għandux skola, għax mhux iffurmat, seta' jagħmel interpretazzjonijiet tal-Bibbja li mhumiex korretti, li mhumiex tajbin. Allura donnu kien hemm ftit tal-biża' li titlaq il-Bibbja fidejn il-popolin. Fil-fatt Dun George Preka mbagħad l-ikbar biex ngħidu hekk servizz li għamel il-poplu kien propju li ta' kemm jista' jkun mhux biss traduzzjonijiet imma tagħlim dwar il-Bibbja biex il-poplu jkun jaf ukoll il-Bibbja. Issa f'dan is-sens sal-Konċilju Vatikan it-tieni il-forma ta' traduzzjonijiet li kienu jsiru tal-Bibbja speċjalment kienet dik li nsejħu la traduzzjoni formali. Jiġifieri inti taqbad l-oriġinal u tipprova tħalli fil-lingwa li qed titraduċi fiha f'dal każ il-Malti kemm jista' jkun anke l-forma tal-oriġinal tirriproduċi. Allura jekk għandek verb, tagħmel verb. Jekk għandek aġġettiv, tagħmel aġġettiv. Jekk għandek avverb, tagħmel avverb. Ovvjament mhux dejjem stajt tagħmlu dan fil-fatt it-traduzzjoni ta' Sajdon iktar tard. Dan li kien fiha tqil ħafna, illi Sajdon fejn ma sabx kelma preċiżament taqbel mal-oriġinal ħoloq kliem ġdid minn dak li aħna diġà għandna fejn nafin l-avverb isfel m'għandniex il-verb tiegħu, allura ħoloq il-verb saffel, niżżel l-isfel, jew inkella l-aġġettiv saflini. Imma dan ma setax jagħmlu la Alfons Maria Gallia u lanqas Pietru Paul Grima li jittraduċew mill-Latin. Allura it-traduzzjoni li għamlu dawn it-tlieta kienet xi ftit servili, allura toqgħod wisq mal-forma u s-sintassi tal-oriġinal imma li mhuwiex il-lingwa li sin mitkellem iżjed mill-poplu. Allura din kienet biex ngħidu hekk il-periklu li kien hemm imma fl-istess ħin li taw ħafna kabbru il-korp letterarju Malti, tawna ukoll iktar letteratura bil-Malti, ippruvaw biex ngħidu hekk jagħtu l-Bibbja lill-poplu Malti. Issa se naqraw is-Salm 133, salm qasir, salm sabiħ, salm li nafuh, biex naraw anke ftit Malti uża anke il-karattri tal-alfabet li uża Alfons Maria Gallia. Araw kemm u sabiħ u ħelu illi laħwa jgħixu għannuna. Kisuh żejt mill-aħjar fuq ir-ras, nieżel mal-leħja ma' leħjet ħaron u jibqa' ikattar fuq dejl l-biesi tiegħu. Kisuh in-nida tal-Hermon, iraxxax fuq għoljiet Sion. Għaliex hemm il-mulej jxerret il-ġid tiegħu u jagħti il-ħajja għala dejjem. Min barra l-kontribut importanti fil-qasam letterarju, Alfons Maria Gallia ħalla impatt f'diversi komunitajiet ta' nies. Ħajtu kienet infassla mill-ġid li wettaq ma' ħafna persuni. U bekk wasalna fit-tmiem dan il-programm. Narawkom għall-imiss.